Hekk kif iż-żjara tal-Prim Ministru Joseph Muscat illum daħlet fit-tieni u l-aħħar jum tagħha, illum kien imiss lill-President Franċiż François Hollande sabiex jintaqa' mad-delegazzjoni Maltija. Delegazzjoni li minn barra l-Prim Ministru kienet komposta wkoll mid-Deputat Prim Ministru Louis Grech u kif ukoll Ministru għall-Affarijiet Ewropej u kif ukoll mill-Ministru responsabbli mill-Affarijiet Barranin George Vella. Wara nżammu numru ta' diskussjonijiet bejn id-delegazzjoni Maltija u dik Franċiża, diskussjonijiet li trattaw fost oħrajn il-kriżi finanzjarja fl-Unjoni Ewropea u kif ukoll ir-relazzjonijiet kummerċjali u ekonomiċi bejn iż-żewġ pajjiżi, il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-President Franċiż François Hollande għamlu dikjarazzjoni konġunta fuq l-eżitu ta' dawn il-laqat. François Hollande fil-waqt li wara l-apprezzament tiegħu lil Joseph Muscat li għażel lil Franza sabiex jagħmel l-ewwel żjara uffiċjali tiegħu huwa tkellem b'ottimizmu fuq ir-relazzjonijiet futuri bejn iż-żewġ pajjiżi. Franz sostna li relazzjonijiet soċjali u kif ukoll ekonomiċi ta' bejn Franza u Malta huma tajbin ħafna u qed iħares il-qudiem sabiex dawn ikomplu jissaħħu. U saħaq ukoll li kemm hu kif ukoll Joseph Muscat għandhom idejat simili ħafna fuq l-Unjoni Ewropea, idejat li ser imexxu l-qudiem sabiex tinelep il-kriżi ekonomika li laqtet diversi pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. Il-President Franċiż sostna li r-riżoluzzjoni Ewropea fuq il-kriżi bankarja għandha ssir fl-iqsar żmien possibbli sabiex bekk tissaħħaħ il-protezzjoni tal-investituri Ewropej. Fir-rigward tal-pożizzjoni finanzjarja ta' pajjiżna Hollande saħaq li huwa għandu fiduċja sħiħa fis-sistema bankarja u finanzjarja Maltija, sitwazzjoni li fi kliemu sertejn sabiex pajjiżna ma jidħolx fi kriżijiet finanzjarji. Minnaħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat kellem ukoll b'ottimizmu fuq relazzjonijiet futuri ta' bejn iż-żewġ pajjiżi. Muscat saħaq li pajjiżna mhuwiex tax haven għal min irid jaħrab mit-taxxa, iżda għandna strutturi finanzjarji b'saħħithom biżżejjed sabiex jattiraw l-investiment fil-parametri tal-liġijiet lokali u Ewropej. Fuq id-dikjarazzjoni li għamel il-Prim Ministru dwar iċ-ċaħda li pajjiżna mhuwiex tax haven qabel ukoll il-President Franċiż li bdaħħa fuq wiċċu sostna li għalkemm Malta hija ġenna fi sbuħija żgur li mhijiex ġenna għal min irid jafad it-taxxa. Meta mistoqsi fuq l-immigrazzjoni illegali il-Prim Ministru qal illi fil-waqt li sar titjib fil-Frontex xorta waħda fadal ħafna x'irid isir. Meta mistoqsi dwar il-kontroversja li ħolqot l-approvazzjoni ta' żwieġ bejn persuni tal-istess sess fi Franza matul dawn l-aħħar jiem, Joseph Muscat qal li pajjiżna ser ħares il-qudiem sabiex b'kuraġġ fi żmien li ġej jilleġisla favur l-Unjoni Ċivili bejn persuni tal-istess sess. Joseph Muscat stiden ukoll il-President Franċiż sabiex iżur lil pajjiżna fi żmien li ġej. Insegwu issa l-kummenti li l-Prim Ministru Joseph Muscat għamel fit-tmiem iż-żjara uffiċjali tiegħu fi Franza. Id-dikjarazzjoni li għamel il-President Hollande hija importanti ħafna mhux biss fil-kuntest Franċiż u bilaterali ma fil-kuntest Ewropew. Għax għandek statement mill-mexxej ta' wieħed mill-ikbar pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li huma fit-tmexxija ta' ħafna mill-istituzzjonijiet Ewropej li qed jgħid ċarotont żewġ affarijiet. One, m'hemmx paragun bejn Malta u pajjiżi oħra f'dak li għandu x'jaqsam ma' sitwazzjoni bankarja. Ġifieri hemmhekk naħseb bi frażi waħda il-President Franċiż warrab kwalunkwe idejat li kien hemm qed jipprova mhux lokalment ta' bċieħ kemm ma' forsi xi mezzi tax-xandir internazzjonali li qed jippruvaw jagħtu biex billi jagħmlu paraguni bejn Malta u Ċipru fuq is-sistema bankarja tagħna. U naħseb hemmhekk huwa punt importanti ħafna mill-lat politiku li ħareġ mill-President Franċiż. It-tieni nett illi qal pubblikament illi ma jikkonsidrax lil Malta bħala xi tax haven. U dan tittieħdu wkoll fil-kuntest dak li qed jiġri bħalissa fi Franza. Fi Franza hawn anke llum bdiet l-inizjattiva ta' liġi ġdida li permezz tagħha ħajkun hemm iktar qafsa biex ngħidu hekk fuq l-evażjoni fiskali. U l-President Franċiż qed jgħid isma' aħna ma narawx il-Malta bħala post fejn imorru min irid jaħrab it-taxxa. Malta huwa post leġittimu allura fejn wieħed jinvesti. U dak fil-fehma tagħna huwa punt importantissimu mhux biss fuq livell bilaterali ma fuq livell Ewropew.